Issa huwa l-11 nofs u s-senatu l-għodwa tajba lil-Guido Lanfranco illi bħalku nhar ta' tlieta wkoll jinsab magħna fl-istudjos biex isomda l-appuntament illi tant huwa għall-qalb is-semmija kollha. L-għodwa tajba lkulħadd. L-għodwa tajba Guido. U bħal dawn iż-żminijiet, bħal nhar ta' tlieta ħalli ngħidu hekk, aħna nagħtu ħarsa lejn id-drawwiet ta' missierijietna. Fil-fatt aħna konna qegħdin nitkellmu dwar il-bejjiegħa illi konna insibu fit-toroq u bħallum tmintijin fil-fatt kellimna ħafna dwar il-faxxikoli. Bdejna għaliex dana konna taħlita aħna. Konna l-aħħar darba bdejna bil-faxxikoli għaliex ridna nsemmu dawk il-bejjiegħa tat-toroq imma li jiġu jinvistawna d-dar mhux insejħulhom aħna u fosthom semmejna tal-faxxikoli għaliex dawna kienu jiġu jibbukjawna, jabbonawna f'xi faxxikoli. Ġili kienu jgħidu l-ek se jkun hemm 25 numru, mbagħad wara jerġa' jgħidu l-ek se jkun 50, mbagħad anke 100 jkun biex jdejjem jiġbru l-abbonati. U kelma ġib l-oħra wkoll konna semmejna xogħlijiet antiki li kienu jsiru li m'għadhomx jsiru llum. Infatti kien hemm diversi li meta ċemplunna qalulna kif kienu jagħtu l-kulur lit-tajjar qabel jinħadem meta jkun ġew magħżul jieħduhom għand xi ħadd li jiżbohom. Infatti konna spiċċajna b'waħda mis-semmija fuq dan is-suġġett. Imma xorta waħda ta' min jgħid xi ħaġa żgħira fuq il-faxxikoli jew pubblikazzjonijiet ora li kienu jitqasmu fid-djar. Dawn tal-faxxikoli kienu jiġu darba fil-ġimgħa jew darba fi ħmistax iqasmu lil min hu abbonat u jżommu notebook biex jaraw min ħallas u imma ħallax. Kienu jħallsu kull darba li jiġi. Imma dawna kien hemm ħafna minnhom, infatti pereżempju ta' Kumbo ngħidu aħna faxxikoli ta' Kumbo dana kiteb xi 50 wieħed suġġetti kodba kien. Kien hemm ħafna li jiktbuhom u jistampawhom daw kien business sħiħ bej iż-żewġ gwerer speċjalment u kienu jieħdu gost bih in-nies kif għedna l-aħħar darba. Imma qabel niġu għall-ewwel telefonata li se jkollna llum, xtaqt insemmi pubblikazzjonijiet oħrajn li minn flok kienu faxxikoli kienu isuk tejjeb żgħir ħafna forma ta' poeżiji ibbażat fuq romanzi jew stejjer jew ġrajiet ta' veru. Bej iż-żewġ gwerer ukoll kien u kull ma kien ikun isu folja ta' gazzetta mitwija f'xi tminja din kienet tkun. U baqgħu jagħmlu xi ħaġa minnhom fis-snin 50. Waħda milli niftakar pereżempju meta kienet saret is-serqa tal-flus tad-dokjar tal-pagi su 1948 jew 47. Wara ftit kienet ħarġet waħda minn daw ngħidulhom checkbooks bl-Ingliżi. Imma Malta isu mill-aħħar tas-seklu lieħor ma speċjalment bejn iż-żewġ gwerer kienu jħorġu ħafna minnhom. Pereżempju dawna kienu jkunu ishom ballad, ishom ballata, poeżija twila narrattiva biex tgħid l-istorja. Ġifieri fuq storja li ġrat veru. Storja li ġraw veru anke jkun hemm xi ħadd ikkundannat għall-mewt għax għamel delitt mill-ewwel jagħmlu storja twila fuq dik li ġara u ma ġarax. Pereżempju niftakar is-serqa l-kbira tad-dokjard. Faxxiklu żgħir hawn minn dawn li tinsemmi u jiġu jbijawhom anke fid-djar jekk trid. Ieħor l-arusa tal-mosta dan jkun fuq fatt leġġendarju Malti mbagħad. U kien hemm oħrajn ibbażati fuq l-istorja wkoll. Ġifieri minn barra dawn ir-rumanzi li kienu. Minn barra r-rumanzi, daw kull ma kien ikun fihom ħaġa żgħira folja ta' gazzetta mitwija fit-tminja. Kollha għamla ta' poeżija ma daw. Imma kien ikun hemm inkiteb ħafna minnhom bħal Arturo Caruana, Francesco Caruana u diversi oħrajn bħal Gulirmo Pulis, ma nistax niftakar ħafna minnhom. Imma mbagħad kien hemm inkiteb fuq Giuseppe indifen fil-qabar ta' Luisa pereżempju jew il-bewsa tal-mejta tkun romantika, Pia de Tolomei, Armando, l-istorja ta' Bertoldo, is-Saħħar Zigobuna, Zeppi u Majsi u oħrajn. Mbagħad anke Paolo Tork u xi delitti mbagħad oħrajn. Daw kollha interessanti, meta konna qrib il-gwerra ma bdew jiktbu fuq Hitler, fuq Churchill u fuq l-Italjani u fuq l-ajruplani. Tema twali. Dawn huma tip ta' letteratura tat-triq jew letteratura popolari li qatt mhijiex studjata tajjeb, hija mhux letteratura akademika, letteratura popolari u dak xi jagħti gost lill-bniedem tad-dar. Guido, meta nagħtu ħarsa lejn dawn il-ballati, ħalli ngħidulhom ballati, fil-fatt kienu jkunu ir-rima kienet studjata jew inkella.
biċċa kbira kienu jażlu versi li jaqblu, ġifieri, mhux bil-fors kienet tkun poezija tajba bħala poezija, imma narrattiva, mhux biħsib sublimi jew ħsib poetiku xejn. Minn flok storja tajda forma ta' proza, tajda bitqabbil. Tinstema' aħjar u meta tajda tħogos tismagħha fiha ċertu ridmu u rima. Ma kienu jkunu qosra. Issa faċċetta ta' gazzetta mitwija fit-tmienja mba taqtaħħom int, ġifieri ma kienx ikollhom ħafna tul. Kienu jkunu irħas, jinbijaw f'darba u mbagħad jerġgħu jistampaw oħrajn jekk jinbijaw għal kollox. Kien ikun l-istess bejjieħ tal-faxxikoli illi. Mhux bil-fors, imma kien ikun hemm xi bniedem imqabbad kemm mill-istamperija tal-faxxikoli, kemm minn daw in-nies li kienu joħorġu daw il-poeżiji, u fl-istess ħin li jkun jgħataddej kien ibeħ ukoll minn daw. Jew issibhom f'xi triq jew f'xi ħanut għalbih. Anke s-saġunata tal-lum għadek tista' ssib ftit minn dawn il-pubblikazzjonijiet li kienu jistampawhom forma ta' poeżija. Interessanti. Anna semmih fuq il-linja. Hello? Hello? Għajdinna. L-aħħa darba smajt kont tgħidu, kif kienu jiżbgħu il-ħwejjeġ. Iva, konna spiċċajna b'dak is-suġġett. Uridtu tafu, u jien ċempil ma stax naqbad iżbgħu. Ma ġeraq xejn issa għajdinna daqs xejn li taf inti. Jiena quddiemi. Aw kien hawn familja jgħidu la taż-żebbieħ. Mietu kollha. Kollha mietu. Dan flima raħali. Ħażebbuġ. Aw. Ejwa, u. Iżifieri kienu jiżbgħu il- Kienu jiżbgħu it-tajjar qabel jinħadem. Kienu marelli. Qabel jinħadem. Kien ikabbuhom fuq l-idejn hekk, tibtaħ idejk it-tnej, u kien ikabbuhom fuqhom. Dak kien jiżbgħu billi jgħalli r-rummien. L-qxur tal-rummien. Mod naturali allura. Il-gur, il-nir u l-vitriol. Ma kienu kienu għaws għaw, kienu għabdu n-nar u jgħallu kollu ġatank. Fuq xi kienu jew xi ħaġa. Bil-ħatab jitfgħu l-ħatab taħt insomma. Omba ġewwa kellu kamra kbira. U kien hemm mejjilli. Insomma, u fuqhom ħadida, forma ta' ganċ. Insomma, mbagħad jgħaddas fil-ġabba. Ejwa, u jgħidha ħalhom fil-ganċ. U jdawar b'ħadida biex jaqsarhom. Mbagħad li ma nafx. Flok jdewarhom bidu jdewarhom bil-ħadida. Dik il-manjera bil-ħadida. Mbagħad li ma nafx jgħidna jien għandi 65 sena. Naħseb kelli xi 15-il sena jew hekk, imma niftakar sewwa. Mbagħad li ma nafx. Ġifieri dawn snin 30 mela kienu meta twilit inti. Jien fit-28. Ġifieri ma dalli ta' fint fis-snin 30 qabel il-gwerra. Żgur qabel il-gwerra. Mbagħad kien itallad attajjar. U kellu xrie koħxon, xi bied. Kbir. U kien jaqbad il-marzebba. Sanjama jew xi ħaġa. Sanjama bil-manku. U jagħti fuq. U jibda jballad kienu u fit-tlieta ta' fil-għodu. Dan kien jibda jballad biex imbagħad jas. Ta' tajjar issa ma nafx għalfejn. Jasru aktar x'taħal imbagħad jimxu. Tih, jaqbdu dejjem idawwar u dejjem itih bdil-ballata. Mbagħad jerġa' jasru u jtellaħ fuq il-bejt u jdaħħlu fil-qasab. Jifirxu ħaġa l-qasab hekk billi. Biex taħtu jkun miftuħ xorta. Billi jkun marilla. Dik ngħidu la ta' fuq l-idejn. Ejwa. Jidaħħlu ħaġa l-qasba. U jifirxuħ fuqa hekk biex jinxef. Issu jonxruħ. Jonxruħ hekk, dażdu fuq il-bejt biex jinxef. Ma fuq il-qasab biex dejjem taddi l-arja minn taħt ukoll u x'hekk. Għax l-qasba toqgħod dritta hu. Oħoxna, mhux ngħidu aħna bħal meta kien biċċawajer. Ma jinqatax. Ewa, mhux bħal meta kun biċċawajer jrabbi dik il-forma. L-qasba ħoxna. U jifrex fuqha hekk. Kien ikollhom bejt u għadu għaw jiġifieri. U kien ikun kollu qasab u jonxru fuqha. Dan kien jiġu ħafna nies minn barra minn raħal għandhom. U jiżbgħu lhom dat-tajjar b'dik il-maniera. Interessanti dan li qed tgħid. Ejwa, antik ħafna. Le, għax nafu li jittajjar wara li kienu jduqquh u jażluh u ħaġa oħra kienu jeħduh biex jinżeba. Imma kważi ħadd ma kien joqgħod isemmi kif jinżeba dan. Li qed tgħidilna inti. Xhur tar-rummien. Li qed tgħidilna inti interessanti ħafna. Xhur tar-rummien anke meta tqaxxa r-rummien. Jsir safrani. Minn ma jdejk ma jmurx. Ħalli kolur. Kolur safrani. Naħseb għandu xi sustanzi. Ej viva, għandu sustanza li tebba bl-isfar. Ejwa, issa dik waħda. U qoddiem ukoll preċiż kien hawn. Ma nafx qasmajt bih, jgħidu l-offilatorju.
kienu jaħdmu l-ożor kutri, da kien ikun ġa mitħna, ġa kamra kbira jgħidu la mitħna. U tkun rota kbira, kollar kiekel. Kollar kiekel. Mbagħad iddejjem waħda minnhom id-dur, miegħu hekk id-dur. L-irkiekel jinħattu. U jibda jinħadem ma nafx preċejza x'daw kienu nies antiki. Jiġifieri mhux binnew li propja. Le, le, filatorju jgħidu. Ma kienarju ieħor. Infatti dal-filatorju milhom x'mietu, kien baqa' tnejju mietu. Issa x'traħ il-gvern. Dal-filatorju biex jagħmlu f'xi mużew. Bħala l-apparat qegħdin nagħmlu. L-apparat, żgur. Mhux ħbula u kienu jagħmlu. Le, le, kienet tkun qisha rota kbira. Le, x'tal-ħbula wkoll biqisha rota kbira u x'irkiekel kienu. Le, dak kien jiġu n-nies ukoll minn barra mir-raħal. Kienu jaħdmu daw il-kutri l-ħoxrin, il-besbret. Dak ta' l-antiki ħoxnin. Ejwa, ibsejn. Kien ikunu bid-disinni. Ejwa. Ommi kellha minnhom ukoll dawk. Kienu magħrufin bħala candlewick minn għalija. Kien ikunu qishom raffin jgħidu. Għax il-ħajta raffa kienet tkun. Anke jgħidulu wkoll pulkan. X'jgħidulu? Pulkan. Bil-veja u bil-pe. Pe, pe. Bil-pe. Ma sta nox kif tinkitef. U le, ma ġifiri l-ħost li tagħmel. Imma l-kelma pulkan għal-gviret. Għal-gviret kien il-gviret. Il-gviret, besbret. Eħe. Kien ikun oħxon. U kienu jaħdmu daw kill-ożor ukoll ta' Malta kien ikun raffi. Eħe. Ommi kellha minnhom ukoll. L-ożor ħoxnejn da. Kienu faxx aħmar u faxx abjad. Eħe. Dejjem l-istess sistema kienu jisaħħnu ħafna, tajbin ħafna. Tqal. Eh, da għandha qudiem preċiż. Insomma, daw kienu ġi xebbiet u ġi ġoventur. Imma kienu nies stambi. Li ma jdaħlu l-ħatt għandhom nis. Insomma, ma twajna lihom, ma kienu jaħdmu. Kienu jaħdmu. Kienu jaħdmu. Is-sigret tas-sena wkoll hux veri. Le, le, kienu tas-sena kbira. Kienu tas-sena kbira. Iva. U insomma, u kien jiġu nies minn barra mir-raħal. Naf żgur li kien jiġu nies minn barra mir-raħal. Għax qas ilu xejta, jiġifieri dan, forsi sa xi 10 snin ilu, kienu għadhom jaħdmu. Ejwa. Żgur, għax mietu xi 3 snin ilu. Mietu l-axħar dnej, il-mara u r-raġel, xabba u ġuvni ġifiri. Mietu l-axħar trej. Kien għadhom jaħdmu xaħġa. Ħażebbuċ da xorta. Ħażebbuċ iva. Issa xtraħ il-gvern. Dan il-filatorju. Bijaw l-gvern. Għatandu l-makkinarju fieħ. Iżgur, il-makkinarju kollu. Sewa, sewa. Iżgur. Iva. Ixkien jisim għattri, dina fit-tarf ta' raħal jew fl-antika. Dinġa l-qalba ta' ħażebbuċ, St. Joseph Street. Għaw, wara l-assa, sewa. Iva, iva, naflimi, eħe. Le, maċ, għax il-bini l-antik tfisser. Bini l-antik ħafna, u ħafna. U issa, nxtaraw id-din jirranġaw f-sistema antika u koll. Tantu antik. Eħe, ma ħagġa sabiħa, ħjar mill-li jabdu waqqaw. Le, illa li veru li ma jkunx hemm bżonn l-istess xogħol fl-istess pozz bl-istess bżonn. Imma tajjeb. Ħarreġiet tat-tieqa. Eħe, wkoll. Sar il-qasrija. Bini antik, mela eħe. Le antikismu dan. Eħe. Għandu mijiet ta' snin. Eħe. Nirringrazzjawk tali għattinna kollu interessanti għax semmejtinna l-kelma filatorju u pulkan. Ejju. Għalkemm ġi li smajthom li mulaw jew sibt xi stampata ħadd qatt ma spjega x'kienu daw. Smajthom u ma nafx x'inhuma. Minn fuq il-bett tiegħi. Kont narom jaħdmu. Ejjo. Għax hemm il-bieb hekk faċċata, insomma u kont narom iduru. Jaħdmu imma qatt ma rnex jenna pereżempju li tidħol u tara. Ejja, x'għad li kienu ta' weħed. L-irkiekel għaddejjin. Kont narom ma rrota ddur. Eħe, interessanti. Rota kbira ta' sbitħna ngħidula. Eħe. Rota kbira. Il-marer, eħe. Ok, nirringrazzjak ta'. Saħħa, grazzi, saħħa. Nsellmu lek n-numri tat-telefon tagħna huma 24674 jew 24675 jekk għandkom xi tarif bħal dan li jista' jkun interessanti kemm għalina li qed nippreżentaw il-programm kif ukoll għas-semmija l-oħra, nitolbukom biex iċċemplunna. Hello. Hello. L-udwa tajba. Jifkom ukoll. Għajdinna. Jiena ġifri għan-niżajra. Imma tkun smajta minn kien anzjan, no? Jiena ġifri smajta minn kien anzjan. Kull mandi xin fuq 30, pero kelli t-sijiet tijaj u n-nanna ġifiri u d-zurriq. U Jermaine Street, z-zurriq, ġifiri. Niftakar kienem landir u kellu ħanut, ma kienx jiġri fit-toroq, kellu ħanut. Flok jidur fit-toroq kienu jmorru għandu n-nis. U ġifiri naħseb meqet jismani jiftakru zgur. Kien jgħidu jew il-baġoċ, jew il-baġanċ.
Insomma, kulħadd kellu ġifieri. U niftakru kien ikollu ħafna lanet. Ġifieri tiftakru jsewwi u jaħdem inti. Niftakru jsewwi, kien ikollu inkwina, qisu kien isħammar fuqha. Kien isewwi valors u spiritieri, gardaruni, stanijati, kollox kien isewwi. Kol ħaġa li tkun taxxejt metal. Il-ġimgħa l-għaddiet kellkom il-ġimgħa l-għaddiet jew ta' qabel kellkom fuq il-ħaddiet. Eħe, semmejna xi. Il-toroq. Il-lander li tat-toroq. Jiġifit-toroq. U dan niftaħ li kellu ħanut. Eħe. Ġifieri u kuċċin tal-istin konna. Ma kienx is-sinniski kien ukoll dan hu. Ma nafx. Għax ġili kien hemm xi post li tmur għandu s-sinniski kien u l-imqassijiet ukoll. Ma nafx kien. Ma li qed tgħid int kien ikollu żingu daw il-lanet. Kien ikollu pjanċi kbar niftaħru jiena. Inti kont qed niżgħira u t-tiegħi tiegħi kellhom il-ħwienet quddiemu alla kont niftakru żgur. Eħe, sikut kont taraħ. Kont naraħ. Kien ikollu ħanut, kellu isu l-inkwina, u dejjem isu. U jieħdu l ktsat sen u affarijiet tal-metall. Garruni. Eħs dawk sikut kienu jittaqbu. Stanjati. Eħe, infatti li żitt li kien ikollu x'jagħmel il-qijan tal-kaldaruni. U qijan ta' xi kitla. Il-qieħ ta' xi borma daw li kienu jinkwetawhom lin-nies. Stanjati kien ikollu. Eħe. Kien ikollu blu. Ej veħe, kien ikun hemm affarijiet tal-enamel blu ħafna minnhom u ġew abjad. U jagħmluhom l-istan niftakru. Eħe, eħe. U x'kont narah bin-nar bil- Ejja, jsaħħan isaħħan l-odda tal-istan. Eħe. U jiġifieri niftakru kien kellu ħanut. Eħe. Kien ikollu ħafna affarijiet hekk garda. Insomma, interessanti li qed tgħid dinna di għax fisser kien għad baqa' minnhom. Tgħid ħafna affarijiet minn daw hekk ta' antik. Nejt, għal-melu daħt, niftakru jien. Ejba, le, xissa, għalla voli għadek zaħira, imma ta' warajna, ma jkunux jafu għom daw. Kun najdru, jow il-bagġan, jow il-bagġan, ċaħġek kun najdru, u ta' zuri zgur jafu. Zgur. Uma parti mill-istoria ta' pajjiż, ma' xek. Sinjura, nirringrazzjaw ktar li ċem fil-tinna. Nsalmu lek. Ok, bye. Thank you. Salmko, bye. Ta' uħra, fil-fat kena dan nissemmih fuq il-linja, imma nasemmih fuq il-linja l-uħra. Hello? Għajdinna. Għajdinna, ħalilek. George Muscat? Għaddingli. Għajdinna. Isma, dak li għal ta' għazzabbu ċem. Konċempil ċi darbu uħra qabel? Iwa, iwa, konċempil ta' fuq di ta' n-nawl. Għaxi, jem li ta' kont fall, għandi 85 l-lum ta'. Eħe, kont għattinna li tiftakar ta' n-newl u t-tajjar u jiddaqqo. U tal-lim n-nseċ, jem. Insomma, allora kon nammur dik naħseb li dak li għal tal-irkekel. Tal-filatorja li semma. Dik kienu jgħamlu il-mutwa najdula. Il-mutwa, iġifiri the wolf, wolf and left. Eħe. Jgħamlu il-tama. Iġifiri dik li titma' bil-mekkuk u l-met, il-met, u tantu veru li konna ngħidu la t-tawweja dik li tiġi tirranġa n-newl. Issa, il-belt hemm xi tlitwienet li għadhom wieħed għadu jeżisti taż-żabbuġin ngħidulu jixtru l-affarijiet tal-Knisa Strada Merkanti, Galja, Pawlu Galja. Imma x'jagħmel da ġifieri? Dak forsi jista' jgħid aktar ċert affarijiet. Imma fuq da suġġett tal-filatorju li kont qed ngħidu. Tal-filatorju fuq dawn għax minn ħadd u hemm Dun Filip Kallus ukoll naħseb li jista' jgħid xi ħaġa għax hu l-aktar xieħ u minn ħadd żabbuġ. Qed imhemm jiġifieri dik l-affari kienet. Taħseb li din li jgħidu l-affilatorja. Naħseb li dik. Dik tal-mutwa. Biex aħna meta mmurru immurru ninġibu l-mutwa. Għaddama jġifiri biex ninsġu għomlom, għabbad per eżempju konna tanzmien biex naħdu għomlom, u konna nieħdu nofs lira tal-dik kolla, tal-xoqqa kolla. Ma kienu żmienijiet oħra, jgħan ixinajdu. U dik tas-suf, dika kien suf dak jażlu huma minn ikollu n-naċ, minn ikollu n-naċ, konna nġizzu għom. Eħe, dili għattina l-ħar darba tal-ġiza. U dak namluħ aħna stess, ħajt, għaw, insomma ħajt. Imbagħad inġibu dak minn hemm, il-ħajt, il-ħajt. Allura nittimgħuh b'dan, bis-suf, li nkunu għamilna. Eħe, eħe. Qed tifhem? Eħe, kont għattina xi ħaġa fuqha din, eħe, niftakar. Dak, insomma hemm, lill-iżvilupp kien, jiġifieri, waħdhom issa qajjetlek.
għandhom innew leħ. Għandhom jistaw jajdu lek ħafna f-fajn. Kont fakkartin, fatti zammajna nota taħħa. Ejwa, fuq din, kif jiġu, ma jiġu, x-laffarje. U n-nejr, n-nejr konna morrin ġibuħ min rabat. Ġifiri, dak għax dak għab il-taljoli, kollu il-taljoli biex meta tirfess. U jien per eżempju għara xtrajt għal-sjet il-ġimgħa l-oħra. Naf li hu dak xoqqa mhux fustan, fustunat ikun diagonal. Meta tħares lejh. U x-xoqqa tkun dritta, square. Qed ifhem tinduna, allura dak li hu diagonal aktar ferm. U dak tal-marzebba. Dak li għal jitoħ bil-marzebba, dikka biex joħroġ il-ħmieġ u z-zama zejda biex imbagħad. Attara biex imbagħad inixxifhom ma jneħħi żejjed. Jien niftakar awħad dingli, konna mmurru kien hawnlajn ħierġa għal-ġal tal-baronissa ngħidulu fit-tarf ta' ħaddingli fil-qieħ. Dik kienet tiġi dejjem sajfu xitwa sakemm qabdu huwa minn hawn fuq il-miġra, konna neħ mmurru bil-ħwejjeġ. Għasru, iċarbu għom, un-batta għotittu għom bil-marzebba biex għarruġ ta' kiex imjeċ, tarrabaw, jisum għal-dallikum. Ġisaj kun hemm trapu ħamrija. U dawk ta' suf, kienu jgħamlulna flokkijiet li jgħilna minnom. U minni kun, per eżempju, xewkuħ, ma kiex jilbisom, jgħakun nilbisom. Ma kiena minni xewkuħ, hej. Mikun da' xejfinu. Illum iridu l-ħarir. Ġorġ, ħajkun għalli għalli. Nirrigrazzjaw, kie għattinna ħafna affarijiet interessanti. Ejwa, ħafna trup, nisom morra. Ġorġ, nittamaw li terġa' ċempli n-nadar buħra. Kikun hemm ċan. Saħħa, saħħa. Nieħdu telefonata oħra. Hello. Fil-fatt kenna semja fuq din il-linja ma ġara xejn. Fil-fatt Guido iktar jisna tkellimna dwar suġġetti li tkellimna dwaru xi żmien ilu jiġifieri. Ma kien estensjoni tiegħu kollha interessanti li ma kinux kollha repetizzjoni. Għalli gwadanjajna xi ħaġa dejjem tajjeb, jiġifieri m'hemmx repetizzjoni li ngħidu aħna fuq l-istess suġġett il-ħin kollu. U suġġettana wara kollox għana nibdew b'xi ħaġa u kelma ġipi l-oħra tispiċċa b'oħra. Imma l-iskop tagħna huwa biex infakkru f'xogħlijiet u attivitajiet li kienu jsiru sajlu ftit żmien. Guido barra minn hekk ċerti affarijiet li kieku ma jkunux dawn is-semmija li joħorġuhom hekk fuq ir-radio jiġifieri fil-bera. Ma jinstemgħux. Ma jinstemgħu qatt u jibqgħu. Għax jekk ma jinkitbux jew ma jinstemgħux, eventwalment jintilfu. Għabek tajjeb illi nżommu dak illi għadna niftakru sissa, għax minna uftis ninoħra, ħadd ma jiftakarhom iżjed. U Guido jiena ta' dan nirringrazzja kif nirringrazzja l-issemmija kollha illi jiedu interess u iċemplulna u jgħidulna dwar dawn l-affarijiet illi kienna issemmih minn ħażebuċ ngħidu aħna ma kienx jaħdemu, imma kien jinnota, kien għadu daqsxie ta' tfajl, kien jinnota. Min jahdemu mot, min jara u josserva mot iħor, ma t-nejji għadan jawu. Imma li għatali l-kurzi ta' kif kienu jizbaw dan il-tajjeb.